Konfużjoni u tgergier minn ta' ġenituri illi l-ħadd filgħodu marru jixtru l-uniformi tal-iskola mill-ħanut tal-Yorki fil-qasam industrijali ta' San Ġwan. Wara li t-tenders għall-uniformijiet ħarġu aktar tard mis-soltu, il-kumpaniji li qegħdin jissupplixxu l-uniformijiet ma setgħux ibjaw l-uniformijiet aktar qabel. Kien biss fl-aħħar sigħat illi ġenituri ġew informati biex il-ħadd filgħodu 24 siegħa biss qabel tibda l-iskola jmorru jixtru l-uniformijiet. Il-kwiet twal inġemgħu sa minn kmieni filgħodu u kien hemm min dam jistenna aktar minn 3 sigħat. Le ma jomx jindew minn kollox. Ma nafx għalfiex ġejna propjament għax anke bħala sizes m'għandhomx jekk għandhom nagħmlu ma titbielet m'għandhomx is-sizes kollha. Il-feedback li għandi minn nies li ħarġu li m'hemmx is-sizes kollha, m'hemmx l-items kollha. Jekk ma ninqedix minn uniformi, jgħidu li jridu, Satajn u nofs. Anke kieku stezzamew dik id-data ġimgħa qabel tibda l-iskola inaċċettabbli. Le blazer m'għandhomx, tas-sajf biss. Jien ma naraħis sewwa li għadha sejn it-tfal tagħna sejn l-iskola u m'għandhomx għax kumma jiena dobbajt huwa kappa u ġixtieq li jgħid. It-tenders ħarġu fl-aħħar ta' Ġunju u l-kuntratti ġew iffirmati tard bil-konsegwenza illi l-kumpaniji li jissupplixxu l-uniformijiet ma setgħux jordnaw l-uniformijiet qabel. One News huwa informati li l-containers bl-uniformijiet waslu Malta din il-ġimgħa. Ninsabu lejliet bidu ta' sena skolastika ġdida u kif tistgħu taraw warajja 20 ta' ġenituri qegħdin fil-kjusa biex jixtru l-uniformijiet li bihom iridu jibgħatu it-tfal tagħhom għada filgħodu. Minn dawk li ħarġu minn ħanut mhumiex qed jiqdew minn kollox, ma jonqos it-gergier u l-ilmenti minn dawn il-ġenituri. Per eżempju, l-omos ta' waħda ndejtu tal-oħra le għax is-sajż huwa ikbar li għandi bżonn. Ma omos m'għandhomx tajs laqqas. Il-qmis, it-tracksuit, iċ-ċoffa u flok it-tajl, flok l-ingravata. Is-soltu il-ġenituri kollhom mill-bidu ta' Awwissu sal-aħħar ta' Settembru ċansa biex jixtru l-uniformijiet, iżda minħabba li l-Gvern ħareġ it-tender start dan il-perjodu qsar għal madwar ġimagħtejn. Konsegwenza tekk il-ġenituri lanqas setgħu jinqdew minn kollox u għall-uniformi tax-xitwa qegħdin jintalbu imorru biex jixtruha lejn l-aħħar ta' Ottubru.